Illum qegħdin niċċelebraw ħafna affarijiet, illum l-ewwel sib tax-xahar is-soltu niċċelebraw l-quddiesa tal-Verġni Mqazza Marija. Imma llum it-3 ta' Jannar niċċelebraw ukoll it-tifkira tal-isem imqaddes ta' Ġesu. Fil-fatt il-quddiesa li ħanamlu ħaniċċelebraw hija tal-isem imqaddes ta' Ġesu. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għar-Ruħ Nazzarenu Buħaġar. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Int li rid tarina fuq is-salib Kristu ħniena. Int li ġajf taħt il-nattiq tas-sema mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mulej aħna nagħtu ġieħ lill-isem imqaddes ta' Ġesu fit-tieba tiegħek kamel li dan l-isem ikun il-għaxqa tagħna fuq l-art u lena sħiħ u ta' dejjem fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu siedna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għali mill-ewwel ittra ta' San Ġwanna Apostlu, Eżis, jekk tafu li Alla huwa ġust, tafu wkoll li dawk kollha li l-għemil tagħhom huwa ġust huma imnislin minnu. Araw bliema għoża ħabna l-missier, nistgħu nissejħu u li Alla u hekk aħna tassew. Għalhekk id-dinja ma tarafniex għax ma rfitx lilu. Eżis, is-saħna u li Alla, imma se nkunu l-qudiem mhuwiex irrivelat lilna. Madankollu nafu li meta jidheru aħna nkunu bħalu għax narawh kif inhu. Kull min għandu din it-tama fih jissaffa bħalma safi huwa Kristu. Kull min jagħmel id-dnub jikser ukoll il-liġi għax id-dnub huwa l-ksur tal-liġi. U intom tafu li Ġesu der biex ineħħi id-dnubiet u li ma hemm ebda dnub fih. Kull min jammar fih ma jidnibx, iżda kull min jidneb lil Ġesu la raħ u lanqas għarfu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla, Salm responsorjali, l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għannu l-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu ir-rebħa il-leminija tiegħu u d-dreħ imqaddes tiegħu l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna, għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu l-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għannu l-mulej biċ-ċetra u bil-ħlewwa tal-għana, bit-trombi u bid-dak tat-trumbetti, għajtu bil-ferħ quddiem il-mulej is-sultan. L-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-verb sar bniedem u għammar fostna lil dawk li lakoħ tom is-seta li jsiru u li Alla. Alleluja, alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġwan ra lil Ġesu risaq lejh u qal: Araw il-ħaruf tal-Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja. Dan hu li għalih għedtilkom. Warajja ġej bniedem li huwa aqwa minni għax kien qabli. Anqas jien stess ma kont nafu, imma jien għalhekk ġejt nagħmmed bl-ilma biex hu ikun marraf lill-Iżrael. U Ġwan nixeħed għalih u qal: Jiena rajt l-Ispiritu nieżel mis-sema bħal ħamiema u joqgħod fuqu. Ta' bilħaq anqas jien ma kont nafu, imma dak li batni nagħmmed bl-ilma hu stess qalli:
fuq min tara l-Ispiritu jinżel u joqgħod dak hu li jgħammed bl-Ispiritu Santu. Dan rajtu b'għajnejja u għalhekk xedt dan hu l-iben ta' Alla. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Bħalissa qegħdin naqraw dawn is-silti sbieħ mill-ewwel ittra ta' San Ġwan. Huma siltiet li juruna l-ħajja tan-nisrani fid-dawl tal-miġġa ta' Ġesu. L-iben Alla sar bniedem biex jurina l-wiċċ sabiħ tal-Missier. Ġesu mhux fih innifsu biss, imma huwa vleġġa jurina l-Missier kif inhu, Alla kif inhu. U San Ġwanna hawnhekk qed jgħidilna jekk ngħixu sew, inkunu qegħdin npoġġu fil-prattika dak li għallimna Ġesu. Inkunu tassew u li Alla. Din mhux kemm nifhmu wata hija ħaġa kbira ħafna. Ġesu ġie biex jarrafna kif ngħixu ta' wlied Alla. Biex jgħidilna bil-fatti li aħna maħbubin minn Alla. Dan hu s-sens tal-inkarnazzjoni. Ġesu ġie wassilna din l-aħbar tajba. Aħna maħbubin minn Alla. Kemm hu importanti li n-nisrani jevita kull forma ta' dnub. Id-dnub ma joġobx lil Alla, ma jirriflettix lil Alla. Is-silta tal-Vanġelu tkompli ma' dik tal-bieraħ. Il-bieraħ dawk il-qasisejn dawk il-Leviti marru jistaqsu lil Ġesu int min int? Int min int? U Ġwanni jirnexxielu jgħidulhom isma' mhux jien, mhux jien, mhux jien. Mhux jien il-Messija, mhux jien Elija, mhux jien il-Profeta. Imbagħad idawwa l-attenzjoni fuq Ġesu. Hemm wieħed fostkom qalilhom li intom ma tafuhx. U llum ħajjejt min hu dan Ġesu. Min hu dan Ġesu? Ġwanni kien araw il-ħaruf Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja. San Ġwan qed jitkellem bl-Aramajk m'hemmx dubju. Il-Vanġeli tagħna huma bil-Grek. Il-Vanġelu u l-Ġdid Testament huwa bil-Grek. Imma San Ġwan kien jitkellem bl-Aramajk u din il-kelma l-ħaruf, il-kelma hija talija bl-Aramajk. U l-kelma talija tfisser żewġ affarijiet. Tfisser ħaruf. Allura San Ġwan x'aktarx kellu f'moħħu il-ħaruf tal-Eid li kien is-sinjal tal-ħelsien tal-poplu Ludi mill-Eġittu. Dan il-ħaruf li nqatel, demmu ċarċar fuq il-ħitan, fuq il-koxux tal-bibien, il-ħaruf is-sinjal tal-ħelsien. Imma talija tfisser ukoll għaddej Alla, għaddej. U San Ġwan jista' jkun li kellu f'moħħu wkoll il-għaddej ta' Jahve li jsemmi l-Profeta Iżajja. Ara din il-kelma talija tfisser dawn iż-żewġ affarijiet, imma tnejn flimkien ifissru li dan Ġesu il-ħaruf Alla jew l-għaddej ta' Jahve huwa destinat għad-tbatija. Id-tbatija tiegħu ħadd iħlisna mill-jasar tad-dnub. Ara, Ġesu għadu jibda l-ħajja pubblika tiegħu għadu fil-Magħmudija, għadu qiegħed jiġi konsagrat mill-Ispiritu Santu fil-Magħmudija. U diġà huwa mħabbar li għandu jibati ċarċar demmu u il-ħajja, il-mewt tiegħu tifdina. Il-mewt tiegħu taħlisna mid-dnub, mill-jasar tad-dnub, mill-Eġittu li għandna f'qalbna. Kelma fuq it-tifkira tal-lum. Illum qed niċċelebraw it-tifkira tal-isem imqaddes ta' Ġesu. Dawn il-ġranet rajna li Giuseppi u Marija ħadu l-Ġesu fit-tempju u semmewh Ġesu kif kien qalilhom l-anġlu meta ħabrilhom. Ismu huwa Ġesu. Ġesu jfisser Salvatur. Dan huwa isem għażiż ħafna l-ewwel insara u għandu jkun għażiż għalina wkoll l-isem ta' Ġesu. Salvatur, dak li salvana. Ġesu.
jissemma ħafna drabi. San Pawl għandu riflessjonijiet sbieħ ħafna fuq l-isem ta' Ġesu. Huwa s-salvazzjoni tagħna, huwa il-ħajja tagħna Ġesu. L-isem ta' Ġesu huwa l-ħajja tagħna. Qaddisin kbar jgħidu li l-isem Ġesu huwa t-terror tax-xitan. Ix-xitan jirtiet xin jisma' dan l-isem ta' Ġesu. Aħna dixxiepli ta' Ġesu. Ejjew nżommuh f'qalbna, ejjew nkunu dixxiepli tiegħu ta' bilħaq, ejjew ngħixu l-ħajja nistanija kif għallimna hu. L-iben waħdini tal-missier ġie fid-dinja biex jurina l-imħabba li Alla għandu għalina. Nitolbuh biex aħna nemmnu f'din l-imħabba u ngħixuha fil-waqt li ntennu. Ħeġġiġna bl-imħabba tiegħek mulej. Ħeġġiġna bl-imħabba tiegħek mulej. Biex l-imam din kollha jgħixu fid-dinjità ta' wliedek u biex il-katekumeni li qed iħejju ruħhom għall-magħmudija jikbru fl-għarfien tal-verità li wrina Kristu nitolbu. Ħeġġiġna bl-imħabba tiegħek mulej. Biex titbiet mid-dinja l-biża tal-gwerra u l-ġnus kollha jgħixu fis-sigurtà u l-paċi nitolbu. Biex tbierek lill-artna b'temp tajjeb ħalli l-art tagħtina l-frott tagħha nitolbu. Biex aħna nissaħħu fil-fehma tagħna li matul din is-sena nitbedu mid-dnub u ngħixu fid-dawl ta' ibnek nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija tina li ngħixu ta' wliet Alla fil-ħajja tagħna ta' kuljum, fir-relazzjonijiet tagħna man-nies li ltaqgħu magħhom kuljum nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej għal dawk kollha li qalulna biex nitolbu għalihom jew għedjhom it-talb tagħna, nitolbu għal dawk kollha li llum se jżuru s-santwarju hawnhekk tal-Madonna ta' Pinu. Nitolbu wkoll għall-morda, kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom. Dawk li huma attentati, il-morda nitolbu għalihom sikwejt għaliex il-morda huma attentati għandhom tentazzjoni kbira. X'tentazzjoni hi? Li jaħsbu li Alla nsihom, li Alla warrabhom, li Alla kkastigahom. Ara għalhekk nitolbu għalihom, nitolbu għall-morda u għal dawk li jduru bihom nitolbu. Nitolbuk mulej għall-paċi fid-dinja. Kemm għandna bżonn il-paċi, mulej dawwal lill-mexxejja tal-pajjiżi biex xarfu t-toroq tal-paċi u mhux tal-gwerra nitolbu. Nitolbu wkoll għal dawk il-vittmi tal-Iżvizzera, dawk li erbejn li mietu f'dak in-nirien, traġedja kbira anki kienu għadhom tfal, għadhom żgħażagħ, nitolbu għalihom u għall-familjari tagħhom nitolbu. Missier Qaddis, ibnek hu l-ħaruf li jissagrifika ħajtu biex jifdina minn dnubietna. Saffina u qaddisna bit-twelid tiegħu ħalli ngħixu ta' wliedek u nagħmlu opri ta' ġustizzja magħhutna. Int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Alleluja, alleluja, twieled il-Messija. Jismewiet jiġdu l-kobħol u l-ħniena tal-mulej li sal bħalna l-bnedmin. Mbierek il-mulej Alla tal-ħoliq kollu għax fitxu bitek tajta l-ħobs qegħdin nufrula frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Mbierek Alla għal dejjem.
Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajt l-imbit li qegħdin nofrulek frott ta' dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej jumni u niedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn żuliti bil-jub tiegħi neħħi. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla Missier li tista' kollox. Fl-isem ta' Ġesu ilqa' dawn l-offerti tagħna għax aħna għandna qalbna qawwija li dak kollu li nitolbuk f'ismu aħna żgur li naqilgħuh minn għandek. Kif bit-tieba kbira tiegħu wedna l-istess ibnek Ġesu Kristu siedna li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien idoddulek ħajr bi Kristu siedna. Bih illum idda qudiemna l-emil tal-għaġeb tal-fidwa tagħna. Għax meta l-verb tiegħek sar bniedem bħalna, in-natura dgħajfa tagħna kisbet ġieħ għal dejjem. U bis-saħħa tal-għaqda tiegħu magħna seħibna miegħu fl-istess ħajja bla tmiem. Għalhekk nissibu mal-qtajja tal-anġli u b'fer kbir infaħruk u ntennulek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċ. Is-smewiet u l-art mimlija bi glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li tlaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċikun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Nażarin u Buħaġar li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-Magħmudija miet fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxox ta' għal-ħajja.
Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-nubietna, bħalma nafru lil-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħarrix lend nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija. Inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna rina. Mulej Ġesu Kristu nara l-ħaj bil-mewt tiegħek kiflet minnek il-Missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu għajdaħil id-dinja. Dan il-ġisem u d-dehem għad-tis tiegħek. Eħlisni meħtijiet kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidel lejn il-kmandamenti tiegħek. Ħallina danu l-ħaruf talla, danu li neħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Ġesu ġejt fostna biex turina l-wiċċ sabiħ tal-Missier. Ġejt fostna biex turina li Alla għadu ma qatax qalbu minna. Ġejt fostna minn Marija Verġni u triedna niġu għandek permezz tagħha. Ġejt fostna biex tfittex lilna mitlu fejn u timla bis-sens lil ħajjitna. Ġejt fostna biex ma nħossunix aktar weħidna. Ġejt fostna ċkejken u għomli biex aħna ma nitkabrux. Ġejt fostna fit-tbatija u biex tbati, għax kull min iħobb irid ikun lest li jbati. Ġejt fostna u bħalna għaddejt u għadek tgħaddi mill-ġuħ, mill-faqar u mill-persekuzzjoni. Ġejt fostna biex tibqa' magħna u tkun għalina ikel. Ġejt fostna biex telfana mill-miżerja tagħna u tagħtina l-ħelsien. Ġejt fostna bniedem biex tfejjaq l-umanità marida tagħna u tħallatha mad-divinità. Nitolbu. Mulej fil-ħnina tiegħek għamel li b'dawn il-misteri qaddisa nagħtu ġieħu qima xierqa lil Mulej Ġesu għax inti trid li fl-isem tiegħu kulħadd jinżel għal kubtejh u l-bnedmin kollha ikunu salvi. Bi Kristu siedna. Ħanejdu dawk it-tlieta Marijiet ġeħet 3 ijiem li l-ġisem ta' Marija dan fil-qabar qabel ma ttella fis-sema. Nofruhom skont intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna u għall-bżonnijiet tal-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Jekk hemm xi ħadd li tixtieq titlob għalih b'mod partikolari, issa ftakar fih issa. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem bżonn. Il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Ninni la tibki xi iżjed Ninni Ġesu bambin, ħalli ħalin għal-biki, għax aħna miħidin bin. Ejjew, ejjew,